Il-Kummissjoni tal-Ippjanar approvat il-permess għal bini ta' mall privat fil-Bajja tal-Balluta kif propost mill-Grupp Fortina. U dan minkejja li madwar xahar ilu il-Kummissjoni kienet indikat l-intenzjoni li tirrifjuta din l-applikazzjoni. Fil-jiem li għaddew, il-Kunsill Lokali b'maġġoranza nazzjonalista f'San Ġiljan kien mal-ambjentalisti u residenti fi protesta li kienet qed topponi dan il-proġett. Dan hekk kif l-intenzjoni tal-iżviluppatur li jibni l-moll biex isir servizz ta' hop-on hop-off f'din il-bajja. Min barra dak li laqdiet sejħu bħala sfreġu ambjentali, din l-applikazzjoni ġibdet l-attenzjoni ta' ħafna minħabba allegat konflitt ta' interess fil-proċess. Fil-fatt fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, l-istess għaqdiet ambjentali u residenti akkużaw li t-tim tal-water polo ta' San Ġiljan ASC qed ikun użat mill-iżviluppaturi biex tinġibet is-simpatija tal-istess residenti. Qed ikun allegat li dan kollu biss forma ta' PR għal Grupp Fortina għax huwa aktar faċli li grupp ta' imprendituri tat turiżmu jidher ikraħ bi proġett bħal dan milli tim sportiv. Dan anke meta qed ikun allegat li l-iżviluppatur u t-tim in kwestjoni jieħdu s-servizzi ta' relazzjonijiet pubbliċi mingħand l-istess azienda. Barra minn hekk il-kap eżekuttiv tal-Grupp Fortina huwa wkoll il-kap eżekuttiv tat-tim tal-water polo. Intant il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava sar li din id-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar tinjora lil kunsilli lokali u lir residenti.